L-espert dwar il-pulizija u l-istorja kriminali ta' pajjiżna Eddie Attard sostna li ma jaqbilx mal-proposta tal-Oppożizzjoni li l-Kummissarju l-ġdid tal-Pulizija jinħatar b'2 terzi tal-Parlament. Attard sostna li l-ħatra u tneħħija ta' Kummissarju tal-Pulizija dejjem kienu prerogattiva tal-Prim Ministru u jemmen li ma hemmx mod differenti kif ħatra bħal din tista' ssir. L-espert rispettat minn bosta iddikjara li bil-proposta tal-Partit Nazzjonalista Alla ħares jinqala l-bżonn li jitneħħa kummissarju li jkun inħatar b'2 terzi. Lew ħaġa ma nafx kif tista' taħdem. U t-tieni ħaġa għadu ma semmix issa. Jekk dan tintażel dik l-aħjar persuna li biex tieħu dan il-post ta' Kummissarju tal-Pulizija. U wara jirriżulta li minkejja l-kwalifikazzjonijiet li jkollha ma tkunx kapaċi. Dak kif se jitneħħa. Dan ġifieri anke jekk ikun kummissarju mhux effiċjenti irdu nibqgħu bih, ġifieri di mbagħad kif jispiċċa kummissarju tal-Pulizija tittingħat minn issa. Attard sostna li l-iktar ħaġa kruċjali li trid toħroġ mill-għażla hija l-kompetenza tal-persuna li trid tokkupa l-ogħla siġġu investigattiv f'waħda mill-iktar istituzzjonijiet kruċjali ta' pajjiżna. Mistoqsi dwar il-metodu propost mill-Gvern, metodu li se jkun qiegħed ineħħi ħafna mill-poter afdat lill Prim Ministru dwar il-ħatra ta' Kummissarju tal-Pulizija, Eddie Attard kien pożittiv. Dan li qed jiġi propost fih ħafna tajjeb, avolja issa ħanaraw kif se jintlaqa. B'konformità mar-rakkomandazzjonijiet tal-Kummissjoni Venezja, il-Prim Ministru Robert Abela qal li l-proċess ta' għażla se jinfetaħ għal kompetizzjoni. Dawk interessati se jkunu jridu jgħaddu minn skrutinju quddiem il-Kummissjoni għas-servizz pubbliku. Il-Prim Ministru se jkun qed jistrieħ fuq ir-rakkomandazzjoni li tagħmel il-Kummissjoni dwar l-aħjar 2 kandidati fil-fema tagħha u mbagħad jażel persuna biex din tgħaddi għall-iskrutinju u vot tal-Kumitat tal-Ħatriet Pubbliċi fil-Parlament qabel jinħatar il-Kummissarju l-ġdid tal-Pulizija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.